Il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat jisħaq li kieku ma kienx għall-passat tal-Partit Laburista illum maħniex fejn qegħdin. Waqt li ddedika l-mafkar għal dawk li batew matul is-sittinijiet, il-mexxej Laburista Joseph Muscat fakkar fi ftehim li kien ġie ffirmat fl-4 ta' April tal-1969. Dan il-ftehim kien sar bejn l-eks mexxej Laburista Don Mintoff u l-Arċisqof ta' dak iż-żmien Mikil Gonzi. Jisħaq li l-ftehim fit-tmiem il-kwistjoni ta' dnub mejjed għadu jorbot lill-Partit Laburista sal-lum. Dan il-ftehim jien bħala mexxej tal-Partit Laburista ngħid li għadu jorbotna, żgur jorbot il dan il-partit sal-lum il-ġurnata u jibqa' jorbotna fil-futur. L-idea tal-post fejn tpoġġa il-mafkar fil-foyer tal-Ċentru Nazzjonali Laburista kienet ta' George Grenville. Il-mafkar li ġie inawgurat huwa xogħol tal-iskultur Joe Saliba. Huwa jispjega li l-mafkar fih diversi simboli fosthom il-gaġġa, is-salib, is-simbolu tal-ħelsien u tkasbir kif ukoll ir-rebħa, id-dwejjaq, il-mewt u l-ħajja. Huwa jissimbolizza id-batija li għaddew ċerti partitarji u speċjalment il-familjari tagħhom. Bħala punta tluq kien is-sittinijiet għalkemm il-monument huwa dedikat lill-attivisti ta' kull żmien. Il-punta tluq kien is-sittinijiet. Fid-diskors tiegħu il-mexxej Laburista qal li f'din l-okkażjoni xtaq jagħti ġieħ lil 7 persuni li mietu bejn l-1961 u l-1963. Dawn indifnu fil-parti taċ-ċimiterju tal-Addolorata magħrufa bħala il-Miżbla. Dawn huma George Gravina, Jose Ellul Mercer li kien deputat mexxej tal-Partit Laburista, Tony Zara, Amleto Spiteri, Tonino Caligari, Carmen Uccini u l-unika mara Liza Zammit.